Komplew is-sensiela tal-laqgħat mal-kumitati reġjonali, laqgħat li jservu ta' skambju t'idejat u opinjonijiet bilan li titjieb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti li l-istess kumitati jirrappreżentaw. Matul il-laqgħa mal-Kumitat Reġjonali ta' Tramuntana kien irrimarkat li l-lokalitajiet fi ħdan dan ir-reġjun jirċievu l-akbar allokazzjoni mill-5 reġjuni f'pajjiżna, 8,500,000 euro, 24% tal-allokazzjoni globali. Bħal f'reġjuni oħra, il-fondi allokati lilhom raw żieda ta' 10% fuq l-allokazzjoni fl-2016, żieda li sarfet f'numru ta' proġetti għal komunitajiet, fosthom riġenerazzjoni ta' pjazzett u żoni li fihom jittellaw attivitajiet soċjali u kulturali u installazzjoni ta' kamera CCTV. Is-sindki ta' lokalitajiet fih dan il-kumitat kellhom iċ-ċans isemgħu leħinhom fejn tkellmu dwar diversi temi, fosthom il-bżonn ta' aktar attivitajiet fuq livell reġjonali u l-possibilità ta' kalendarju kulturali biex iservi ta' promozzjoni anke għal attivitajiet tal-kunsilli lokali infushom. War li sema dak li kellhom xi jgħidu s-sindki s-segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali Stefan Bontempo saħaq dwar l-importanza tal-kontabilta fit-tmexxija biex hekk il-Kunsilli Lokali jerġgħu jibdew mexjin fuq rotta ta' sostenibilità finanzjarja.